Il-Kabinett kollu tal-Prim Ministru Robert Abela huwa uffiċjalment taħt investigazzjoni kriminali dwar użu ħażin ta' fondi pubbliċi fuq il-medja soċjali. Kien is-sit Lavin Malta illi l-erba' żvela lil Maġistrant Doreen Clark qed tmexxi inkjesta maġisterjali filwaqt li l-Ispettur tal-Pulizija Reni Stivala mill-Economic Crisis Unit qed imexxi l-investigazzjoni tal-Pulizija. Net News ikkonferma dan b'mod indipendenti. L-istorja żviluppat wara l-Kummissarju Alessanders George Hisler ippubblika rapport li wera li n-numru ta' ministri u segretarji parlamentari kienu qed jagħmlu użu ħażin mir riżorsi pubbliċi. Fost oħrajn, il-ministri kienu qed jużaw dawn il-fondi fil-paġni ta' Facebook personali tagħhom. Sfortunatament għandna llum, Sur President, kabinett sħiħ tal-ministri kollu illi qed jiġi investigat fuq miżappropriazzjoni tal-fondi pubbliċi. Qed jaħtfu dak li huwa tagħkom biex jużawh għalihom u għalihom biss. Da fi żmien fejn għandna l-iktar bżonn, fi żmien fejn qed ninsew il dawk li huma qiegħda, fi żmien fejn il-familji tagħna qegħdin jaraw kif jaslu sal-aħħar tax-xahar. Figuri pubblikati diversi xurilu juru li l-Ministeri tal-Gvern Laburista nefqu tal-inqas 1.2 miljun euro fuq social media, iżda fil-maġġoranza tagħhom il-Ministeri lanqas biss kellhom paġni uffiċjali fuq Facebook. Ta' min wieħed jinnota li skont il-kodiċi kriminali jekk uffiċjal pubbliku jagħmel użu ħażin mill-fondi pubbliċi f'dati lilu għal gwadan personali jista' jispiċċa l-ħabs u jitlef ukoll id-dritt tal-vot. Meta riċentament kien ikkummenta dwar dan l-użu ħażin ta' fondi pubbliċi, il-Prim Ministru Robert Abela kien qal biss li l-każ kien wieħed magħluq li issa il-membri tal-Kabinett tiegħu kienu ser isegwu linji gwida uffiċjali. Il-każ tant mhux magħluq li issa mhux biss qed issir investigazzjoni mill-Pulizija iżda nfetħet ukoll inkjesta maġisterjali.